fit Il-Ghasel. Għal-pissiġar u l-olli immur sabiex naqla li xin spiċċaw l-ullit jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi f'wit Il-Ghasel u jien. F'dawk il-ġranet sbir nies għal-passiġġati jiġu għal-mistrieħ rabas dingat biss riservat għall-isniter u għall-klib tal-kaċċatur żmien il-gamim wara l-moħħit naħdem fi-skit l-aħħar bidwi fit Il-Ghasel u jien u bux jew fjuri satar minn ġol blat nies għal-passiġġati jiġu nartat kien staġun xott kemm batal frott u għal-ħidmieti xibret f'dawn l-aħħar jiem kont ftit jien wara l-moħħrit naħdem fi-skit l-aħħar bidwi fit Il-Ghasel u jien. Proset, hemmhekk għandna kemm smajna lil Dan, issa kemm Dan jiġi ħdejja sabiex naraw x'għandhom xi jgħidu il-membri tal-ġurija dwar l-interpretazzjoni tiegħu, nixtieq li nirringrazzja lil Customize Nation għal mugs li propju nipprovdu lill-membri tal-ġurija tagħna sabiex ikunu jistgħu jxorbu ftit waqt li qegħdin jgħaddu l-kummenti u anke l-uniformijiet tal-kantanti li qegħdin jipparteċipaw. Dan verżjoni kemm xejn differenti mill-oriġinali. Provajt intiha stil li joġob lili wkoll. Ħanraw kif niżlet mal-membri tal-ġurija tagħna. Rej, se nibda minnek. Il-lallu, Dan. L-interpretazzjoni għamilta verament tiegħek. I liked diffiċli ħafna biex tkanta kanzunetta Maltija u tuża ħafna riffing bħalma għamilt inti. Proset u proset u proset. Għandek talent tajjeb biżgħet biex tmur tikkompeti barra inti minn issa. Dejjem qgħod attent kif tuża il-breathing, kellek dak il-falsetto, xtaqtek tkompli dak il-falsetto mingħajr ma taqtaw minn nofs. Għax kienet verament sabiħa dik il-moment li kontet tagħmel il-falsetto, imma qtajtu li fin-nofs, sfortunatament. Pero very, very good interpretation. Thank you. Grazzi, Rej, Mojra. Kanzunetta bħal di, jiena kieku ma kontx nażil għall-kompetizzjoni, ok? Pero inti vera tajta interpretazzjoni tajba, kif qallek Rej, proset. Ma tantx għandi ħafna xnajt għax it was really a really good performance, proset. Grazzi ħafna, Mojra short and sweet bħalma jgħidu, ma Mojra diffiċli din, ġifieri laqgħet li mhux ħasajtek. Ħanaddi ma ngħidha Dario qabel ma tiftakar xi ħaġa. Proset ħafna Dan, interpretazzjoni tajba ħafna. Interpretazzjoni kien hemm l-emozzjoni, wassalt il-messaġġ u l-verżjoni xerqitlek ħafna. Proset mill-qalb. Grazzi Dario, l-aħħar kummenti minn Franklin.
Dan, l-ewwel net proset, għandek vuċi tal-ġen, toġobni ħafna, għandek kisra li nismaħħa meta nismaħħa, isek ma' kull nota tdaħħal kisra u jiena l-kisra nħobba immens. Kif qalu sħabi għamilta tiegħek kompletament, jiena kif bdiet qasbis sarafta ġifieri. U dik hija xi ħaġa li jiena napprezza li kanzunetta tagħmel cover version, okej, imma tibdilha, tagħmelha kompletament differenti u inti tħalt fiha u bdilta letteralment li jiena qasarafta, ġifieri big well done, proset. Grazzi ħafna tal-kommenti tagħkom, jidher li kien esperiment l-irnexxa. Proset, Dan, se ngħaddu issa sabiex inkomplu nisimgħu aktar vuċi